Is kavaller fil-ġem tijaw naddu minn taħt u neġu barra Puturjal fejn hemm illum hemm is-Central Bank. Minn hemmhekk kon ngħaddu għax ma konniex nistgħu ngħaddu minn Sadarjali għax kienu qed jibnu. Jidher li bib il-belt li għandna llum ma tantx kien intogħġob. Dak moġob il-ħadd fil-fatt. Dak jgħidu il-periti kienu influenzati għadhom mill-istil faxxi arkitettoniku faxxista ta' żmien Mussolini fl-Italja, ma tihomx tort għaliex kibru, twildu u talmu u ħadmu f'dak l-ambjent, jiġifieri, u ma kienx jaqbel mal-arkitettura tal-belt. Dan bib il-belt għajjem kontroversja. Beh, kien hemm kontroversja fuq u min jgħidax, però l-iskop kien wieħed illi dak il-bieb ritt iservi biex għaddu l-karrijiet tal-karnival. L-intenzjoni kienet illi allura imħabba l-karnival biex ngħidlek sar dak il-bieb hawn min jgħidu monstru. Għall-eżiġenzi ta' traffiku modern, forsi anke għall-karrijiet tal-karnival. Id-deċidew illi dejjaq wiss għall-eżiġenzi moderni. U d-deċidew illi neħħew u floku għamlu dak li jemillu. Paolo Kormi ma jaqbilx li bib il-belt twessa minħabba l-karnival. Maħħabba l-karnival. Aħna l-karnival ma konniex nagħmlu ħambala. Aħna l-karnival konna għamlu l-mengat. U żem il-palat. Konna ntaqgħu Kastilja, ninżu meħdejr teatru. Naddu minn Sadarjali kollha, mhux ta' feqed nagħmluh issa, Sadarjali kollha nduqu mit-triqta l-isqob, għal saża merkanti u nerġgħu noħorġu l-barja fuq Kastilja. Mid-dera l-erba' bibien dejjem qajmu xi forma ta' kontroversja. Il-bib ta' l-ewwel bib tal-belt kien ħaġa modesta ħafna, kienet toqba fil-bastjun. Ma kien hemm xejn l-ebda ornamentazzjoni xejn. L-erba' li huma. Għandek xi ħaġa xtajt fuq u forsi l-aħħar wieħed huwa l-ikrah wieħed aktarx. Li biex inkun ġust, jien l-arkitett li bena l-aħħar wieħed intqajt miegħu kien arrinu, kienu rabtulu jdeh li jdu bib kwadru tant għoli u tant wiesa. L-idea kienet li jgħaddu l-karrijiet tal-karnival. Allura daġi kondizzjonat minn dawn l-instructions li kellu li jagħmel bib kwadru ta' tant għoli u tant wiesa. U il-riżultat huwa l-riżultat disgrazzjat li jidher illum. Dan ir-ritratt juri l-armerija. Fl-1976 l-armerija tneħħiet biex mifloka sar il-parlament li għandna llum. Fuq fejn il-parlament illum hemm kien hemm l-armerija. Kien hemm sala twila immensa u kellhom l-armi hemmhekk, ġifieri xwabel u kanuni żgħar. Imbagħad dik il-sala tal-armerija nbiddet f'sala tal-parlament u isfel fejn hemm l-armerija llum faċċa tas-suq biex niftehmu tajjeb hemmhekk l-armerija llum. Dik kien hemm l-stables, l-istallil ta' żwiemel. Kemm dakinhar u kemm illum il-post tal-parlament dejjem jibqa' suġġett ta' kontroversja. Għalija l-parlament għandu jkun post ċentrali. Il-parlament huwa l-monument tad-demokrazija u ma rridux moħbi x'imkien santilmu jew l-imrieħel. Il-parlament huwa s-simbolu ta' demokrazija mhux id-dar tal-parlamentari nistgħu nħobbuhom ma nħobbuhomx. Il-parlament huwa l-ogħla istituzzjoni huwa t-trijonf tad-demokrazija. U ma rridux moħbi. Min għalija l-parlament rrit ikun l-iżjed minni prominenti ġo belt kif inhuwa fil-blik kapitali kollha. Il-belt ħaqqa xi ħaġa ħjar hemmhekk. Jiena nispera li l-ideali se jirranġaw fil-fanta kif aħna bħala Valletta Life. Ħassejna li fl-aħħar dik il-parti ma nista' naraw iktar bħala l-iktar parti degradanti tal-belt. Il-belt hija encyclopedia. Ibda minn meta bdiet sal-bieraħ għandek elementi li jtuk stampa ċara tal-ħajja ta' dak iż-żmien. U l-ħajja ġifieri kollox minn kif jgħix l-inqas bniedem sa kif inhu l-isbaħ palazz. Ara tibda mil-Knisa ta' San Ġagbu. Fimt? Naħa l-oħra għandek il-Foreign Office, naħa l-oħra għandek il-Ministeru tat-Turizmu,
Mbagħad għandek Kastilja, mbagħad għandek il-blok ta' St. James, għandek Santa Caterina d'Italja, tajt jiena qiegħed il-Belt jew qiegħed Firenze. Għandek imdawra bil-baħar. Allora kull fejn tmur il-Belt dejjem għandek xenarju ta' baħar. U tara in-naħa l-oħra ta' Mar Samxet, in-naħa tal-Port il-Kbir, il-faċċata tal-fejn hemm l-art tara il-gżira kollha ta' Malta. Ġifieri għandek xenarju. Il-fatt li tiela mill-baħar, kull turista li kien jiġi, anke dawk il-viżitaturi li kienu jiġu l-vjaġġaturi fis-sekli ta' qabel, kollha kidbu għax kienu jiġu bil-vapur naturalment dak iż-żmien mhux bl-ajru, kif kienu jkunu affaxxinati waqt li qed joqsu bil-vapur lejn il-Belt. Il-ħajja tiegħi saqgħet nixjih, ma għandi verament grazzja kbira li ġejt arġa' ġejt noqgħod il-Belt fid-djar ta' missieritna, għax veru li kienu hemm, jiena nispera li parti minn dik l-istorja. Il-Belt dejjem tibqa' Belt f'kull pajjiż, voldir naħseb aħna għalina tfisser iktar. Għax mhux bħal Taljan li qgħod Ruma li jista' jkun qatt ma jmur Ruma, aħna l-Belt. Tista' tmur kuljum, vuol dire bażikament distanzi tagħna hemm lha faċli tidħol il-Belt, għalkemm xorta ta' nies li rar jidħlu l-Belt. Illum naturalment hija World Heritage Site u allura rridu nirrispettawha bħala tali u mhux ta' xejn li hija World Heritage Site għax hija xi ħaġa unika fl-Ewropa fin-natura tagħha. Ma jfissix li m'hemmx bli tisbaħ minna f'sensi oħrajn, imma bħal-Belt tagħna m'hemm imkien. L-esperjenza tal-Belt għalija hija ħolma sabiħa. Jien għadi nikkonsidra ruħi Belti u għalla volja illum ngħix iktar barra mill-Belt minn ġol Belt. Tajdlix ikolli ċans imur il-Belt u mammurx. Jina nisallu meta nkun Malta, irrid nidħol il-Belt kuljum għax jaqbdu mill-withdrawals. Fil-għodu irrid nqattaw il-Belt. Assolutament, ħaġa isu vizzju li jirkbek. Il-ħajja ta' kuljum tagħmel l-istorja tagħna. Il-bieraħ kien l-istorja. Mela li hemm il-Belt huwa l-istorja tagħna. U dik inkburi minnha. Il-Belt sabiħa. Anke tmur sas-suq iżek ħriġt. Ma nafx ngħix barra l-Belt. La jonqas il-familja tiegħi. Mal-qalbi. Twelidt fija u semmut fija.